Fil-miliet tas-sena 1914 madwar 100,000 soldat mill-kamp Britanniku li kienu jinkludu bosta Skoċċiżi u truppi Ġermaniżi waqfu mill-ġlied tul il-frontiera tal-Punent. Dan sar fil-jum tal-miliet u anki għal-jiem ta' wara. Madankollu dan l-istess trattat li kien biss bil-fom kien ħoloq kontroversja kbira fost il-mexxejja b'ħafna soldati jirrifjutaw wara li jiġġieldu fejn il-mexxejja kienu kostretti li jibatu l-dawn is-soldati jiġġieldu band oħra. L-ewwel trattat informali tal-miliet kien 107 snin ilu fejn beda kollox meta flejlet il-miliet is-soldati Ġermaniżi ħarġu numru ta' siġar tal-miliet madwar it-trinek tagħhom. F'dik l-istess lejla l-Ġermaniżi wkoll ħarġu numru ta' xemat u bdew ikkantaw in-nijiet tal-miliet. Min-naħa l-oħra l-Brittaniċi bdew ikkantaw l-nijiet tagħhom u ftit wara dawn iż-żewġ naħat ħarġu mit-trinek tagħhom u bdew isselmu u jagħtu l-awgurju l xulxin. Ftit wara dan, xi soldati miż-żewġ naħat qasmu fl-art magħrufa bħala No Man's Land u qasmu bejniethom xi regali li kienu forom ta' tifkiriet bħal buttuni u kpiepel, ikel, sigaretti u alkohol u kif ukoll kantaw xi innijiet flimkien. F'jum il-miliet tal-1914 kien hemm ċerimonji ta' tfin u tpartit tal-priġunieri maqbuda fejn huma l-bosta sorsi u anki ritratti jiġdu lil-ġnus imsemmija labu l-futbol flimkien. F'ħafna żoni dan it-trattat ta' paċi dam sal-ewwel tas-sena tal-1915. Is-sena ta' wara ftit unitajiet irranġaw il-waqfien mill-ġlied fi żmien il-miliet tal-minħabba ordnijiet miktuba bi kliem ibes mill-kmandanti għolja taż-żewġ naħat li projbixxu kull tip ta' waqfien mill-ġlied fi żmien il-miliet. Ħafna jirreferu għat-trattat tal-miliet tal-1914 bħala mument simboliku ta' paċi fl-umanità f'nofs waħda mill-aktar avvenimenti vjolenti tal-istorja tal-bniedem.